Inżammu arrestati iż-żewġ żgħażagħ Niġerjani li nhar il-Ħadd li għadda kienu involuti fil-ġlieda mdemmija li seħħet fiċ-ċentru tal-Qawra pass il bogħod mill-Knisja. Stanley Ebende ta' 27 sena u Desmond Silvestre ta' 23 sena kienu akkużati li kkaġunaw ġrieħi gravi li xulxin u li kisru il-paċi pubblika. Fil-qorti il-prosekuzzjoni qalet illi Silvestre instab fadira demm u ftit il-bogħod kien hemm in-Niġerjan ieħor. Il-Pulizija spjegaw illi Silvestre ilu xarejn Malta u m'għandux dokumenti u passaport Malti, waqt illi Ebende ilu Malta bejn 3 u 4 xhur u d-dokumenti tiegħu dalwaqt jiskadu. Dawn il-fatti tefgħu dubji serji anke fuq il-mod illi bih in-Niġerjani daħlu f'pajjiżna u x'kienu qed jagħmlu Malta. Dan hekk kif fl-aħħar jimżdiedu sew il-mistoqsijiet tan-nies relatati mas-sigurtà fil-lokalitajiet tagħna. Quddiem il-Maġistrat Abigail Chrétien, iż-żewġ akkużati wieġbu mhux ħati għall-akkużi miġjubin kontrihom bin-Niġerjani jinżammu arrestati. Il-prosekuzzjoni f'dan il-każ tmexxiet mill-ispetturi Clayton Camilleri u Andrew Agius Bonello. Sa dan it-tant ftit tal-ħin wara tresqu l-qorti ż-żewġ irġiel akkużati b'aggressjoni oħra li wkoll seħħet fil-jum tal-Ħadd huma ġew akkużati b'attentat taqtil bl-użu ta' sikkina. Sean Grech ta' 33 sena u Johan Kassar ta' 34 sena, it-tnejn residenti Bormla, wieġbu mhux ħatja meta t-tlieta wara nofsinhar tresqu quddiem il-Maġistrat Abigail Chrétien. L-akkużati kienu parti minn grupp ta' 3 Maltin illi ġew miżmuma mill-Pulizija wara li raġel Libjan ta' 36 sena wassal sal-Assa ta' Bormla l-ħadd filgħodu miksi bid-demm. Huwa qal lill-uffiċjali li kien qala daqqa ta' sikkina f'daru f'residenza fi triq il-Madonna tal-Grazzja. Fil-qorti intant il-Pulizija spjegaw li l-filmat tal-bodycam kien għadu mhux disponibbli peress li kellha ssir talba lill-korp permezz tas-sistema tal-Pulizija, iżda huma kienu spjegaw kollox lill-akkużati u kienu jafu eżattament x'qed jaffaċċjaw. L-avukati taż-żewġ akkużati talbu lill-qorti biex taħtar psikjatra sabiex jevalwa l-istat mentali tagħhom meta kienu qed jiġu interrogati mill-Pulizija, filwaqt li innotaw li l-klijenti tagħhom kienu rrifjutaw l-assistenza legali u kellhom problemi ta' droga. L-avukati difensuri ma talbux għal ħelsien mill-arrest taż-żewġ akkużati li nżammu taħt arrest preventiv. L-avukat Ramon Bonnet Sledin fisem l-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali ħadem flimkien mal-ispetturi Kelt Farrugia u Antonello Magri biex mexxew il-prosekuzzjoni. L-avukati Matthew Xwiereb u Charles Merċieqa deru għaż-żewġ akkużati.